Il-kunsilli lokali f'Malta u Għawdex jistgħu japplikaw għal skema ġdida li għandha lan li toħloq spazji miftuħa fil-komunità iddedikati għall-annimali, fosthom dog parks u cat cafés. L-iskema tħabbret mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Għalix Buġija Sajd li spjegaw kif dan l-investiment se jsaħħaħ kemm il-ħarsien tal-annimali kif ukoll il-kwalità tal-ħajja fil-lokalitajiet. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li b'din l-iskema il-kunsilli lokali huma mħeġġa jippreżentaw proposti għal proġetti ambjentali kemm fi spazji eżistenti li għandhom bżonn riġenerazzjoni kif ukoll f'żoni ġodda. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Għalix Buġija Sajd spjegat li għal kull proġett se jkun hemm finanzjament sa 50,000 euro, b'investiment totali ta' 750,000 euro allokat għal din l-inizjattiva. Il-fondi għal dawn il-proġetti se jiġu provduti minn Project Green u l-Kunsilli Lokali se jkunu responsabbli mill-implementazzjoni tal-proġetti u l-manutenzjoni tal-ispazji li darba jitlestew. Fost il-kondizzjonijiet tal-iskema hemm li l-proġetti jridu jsiru f'żona ta' mill-inqas 1500 metru kwadru b'mill-inqas 20% tal-ispazju dedikat għall-annimali. L-applikazzjonijiet qed jintlaqgħu mid-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali sa 30 ta' April.